ma'kom għal 21 program ta' podcast u din id-darba ma'na għandna Carlo Mamo, mhux se nitkellmu dwar meta kien jilgħab il-futbol għax niftakru sew. Jilgħab il-futbol, però llum qed imexxi lill-players. Dak li forsi bata hu jagħmel minn kollox biex il-players tal-lum ma jbatux. Jitħarsu ta' ħafna li ma kinux jitħarsu, jien fi żmieni dejjem ġejn il-players iċemplu li m'aħniex nitħarsu bus, jgħidilhom li ilna ma jitħarsu 6 xhur, ilna ma jitħarsu 4 xhur. Illum inbidlet, però llum hemm ħaġa oħra. Il-clubs qed jaraw naqra ħarsulu bl-ikraħ il-Carlo Mamo għax qed jgħin iżjed il-players u llum jgħidulek il-clubs, Carlo, tkellimt ma' ħafna jien. Jgħidulek, isma' llum il-players għandhom saħħa iżjed minna clubs. Fl-antik ma kinux hekk, żgur li. Anzi, kulħadd ma tħallas, dejjem jien kont qiegħed fil-kumitat fl-eżekuttiv u fil-kunsill tal-MFA, kuljum jaqra l-karti s-segretarju dak il-player għadu ma tħallas, ilu 6 xhur, ilu hekk. Illum il-kontra. Għax illum li ġara huwa li player jekk jagħmel kuntratt titħarsu bil-fors. Hekk suppost ikun. Nsellimlek, ma nafx. Ekku Carlo, tista' tista' Grazzi tal-istedina. Kif qed tgħid tajjeb inti qabel l-affarijiet kienu differenti u forsi hawn Malta drajna b'ċertu affarijiet fejn jekk plejer ma jitħallasx qabel ma kellux rimedju. Fejn jekk plejer iweġġa, il-klabb seta' dak iż-żmien, anke sa ftit ta' żmien ilu forsi, jgħidlu isma' mhux se nħallsek sakemm inti tkun tajjeb biex terġa' tilgħab anke jekk weġġajt mal-klabb. Jista' jkun li l-performance tal-plejer ma kienx qed tkun tajba u l-klabb jgħidlu isma' aħna ma rridukx oqgħod dur mal-ground il-bqija inti magħna mhux se tilgħab. Dawk l-affarijiet ovvjament illum il-ġurnata. Ma nħallsekx. U ma nħallsekx. Min jaf kemm kien hemm drabi, dak iż-żmien anzi kien hemm salary capping li inti tista' titħallas sa ċertu ammont, il-ftehim kien ikun iktar, però at the discretion of the club. Jekk irid iħallsek jekk ma jridx ma jħallsekx. Fl-aħħar tal-kuntratt kien hemm li anke jekk spiċċalek il-kuntratt u inti qiegħed bla xogħol ma tistax tmur taħdem ma' klabb ieħor mingħajr ma l-klabb jirċievi kumpens tiegħek. U aħna matul dan iż-żmien bħala Players Association li għamilna ġibna dawk id-drittijiet kollha kif hemm barra minn Malta u kif inhu ġust. Ovvjament jekk inti tkun drajt f'sitwazzjoni fejn stajt tagħmel ċertu affarijiet u llum il-ġurnata għandek sitwazzjoni li hemm rimedju li plejer jista' jmur quddiem board li jkun hemm equal representation quddiem dan il-board u jieħu deċiżjoni ġusta fejn qabel il-board li kont mur quddiem u kien kompost minn membri tal-istess clubs u membri tal-MFA biss u r-regolamenti kienu li kienu, illum il-ġurnata għandek rimedju mhux ġast quddiem board l-MFA, rimedju quddiem il-FIFA u eventually rimedju ta' appell quddiem il-Court of Arbitration for Sports li dan id-deċiżjonijiet huma skont dak li hu ġust. U mhux min-naħa ta' klabb jew ta' plejer, miż-żewġ naħat jiġifieri jekk plejer iqum filgħodu jgħid isma' jiena għandi kuntratt u ma rridx imur għax-xogħol iktar, ma jistax. Però min-naħa l-oħra jekk klabb għandu obbligazzjoni, għandu kuntratt ta' xogħol ma' plejer u dan il-plejer ma tħallasx għal numru ta' xhur, il-plejer għandu rimedju li jisma' jagħti notifika lil klabb jgħidlu jekk inti mhux se tibqa' ma tħallasnix, jiena ħanittermina l-kuntratt u hemm kumpens ta' danni li jrid jitħallas. U f'dak il-każ jekk jiġri hekk, il-plejer għandu dritt li jieħu kumpens u li jieħu l-pagi kollha li huma dovuti li ħadem għalihom. Però klabb ma jistax jaqbad u jneħħih jekk ma jħarsux tal-kuntratt kollu. Klabb ma jistax jaqbad u jneħħih. Le jekk il-plejer ma jitħallasx u kiteb għandu dritt jitlaq. Jekk, pereżempju, ma jkunx qed jilgħab tajjeb, ma jogħġbux dejqu. Ma jistax jgħidlu inti daqshekk magħna. Le ma jistax hu. Irid iħallsu. Ma jistax.
Pero player Irrid jista' isib jitlaq. ftehim, le ma jistax laqqas, inti Jista' għandek ma jilaqx jew kontratt. jilab ħażin. Inti għandek kontratt, għandek obbligazzjoni lejn il-klabb, għandek terminu stipulat fil-kontratt bejn iż-żewġ partijiet. Jekk jilab ħażin jagħmel il-problemi, Jekk il-problemi. joħloq problemi, hemm rimedju għall-klabb ukoll jekk jipprova li dan ħoloq problemi u jkollu Jew raġuni isaħħan valida. il-players. Huma każijiet daw li tidħol fid-dettallu tara jekk hemm xi raġuni valida min-naħa tal-klabb biex jitterminalu il-kuntratt, però jista' hemm rimedju ukoll. Qiegħda issa ġejna fuq iż-żewġ. Iżjed saħħa jilli nisma'. Ekku. Għax minix fi klabb illum. Le jiena nifhem, aħna nifhmu li inti U veri jaraw kikraħ imma kultant. Nista' nimmaġina. Għalkemm inti xikraħ imma jaraw kikraħ. Nista' nimmaġina li forsi xi kultant ikun hemm disgwid, però aħna ovvjament nippruvaw nżommu relazzjoni u noffru ħafna iktar servizzi lil players biex ngħinuhom, imma f'dan il-lat wieħed mis-servizzi li noffru huwa l-aspett legali, servizz legali li noffru lil players u ovvjament inti meta toffri servizz legali ħafna mitrabi ħajkun kontra l-klabb. Nemmen li matul iż-żmien indraw ħafna affarijiet u naqsu il-każijiet. Min bita bdejt? U kif xfettillek? Niftakar Naħsib li kellna sitwazzjoni. Kellek il-problemi inti personali. Le il-klabb per se niftakar konna f'sitwazzjoni dak iż-żmien fejn kien hemm disgwid bejn il-kumitat. Konna jiena Melkim Likari u Gerici Berras li konna f'sitwazzjoni li l-plejers konna għandna ma nitħallsu għal numru ta' żmien, lanqas konna nitħarġu nitrenjaw qed immorru għall-lob mingħajr taħriġ, dak iż-żmien il-plejers barranin saħansitra konna qed ngħinuhom biex ikollhom xi jieklu u għedna hawnhekk ma nistgħux aħna qegħdin f'din is-sitwazzjoni u lanqas nistgħu nitilqu mmorru nilagħbu l-futbol ma' klabb ieħor għax il-klabb dak iż-żmien l-affarijiet inbidlu sewwa sal-lum il-ġurnata. Dak iż-żmien ma stajniex immorru nilagħbu ma' klabb ieħor għax il-klabb kien intitola tal-kumpens skont ir-regolamenti tagħna biss. Dak kien regolament li jeżisti hawn Malta biss. U minn hemmhekk ovvjament konna kellimna lil Gallia li kien plejer u kien prova jwaqqaf association tal-plejers qabel, però ma kienx irnexxielu. Kien mal-Furjana. Kien mal-Pjetà, kien mal-Pjetà, l-iktar, kien mal-Luxol, kien ma' tim nazzjonali tal-Under 21 ukoll. U minn hemmhekk bdejna naraw kif nistgħu nagħmlu mbagħad ingħaqad magħna Konrad Sultana ukoll u twaqfet l-association. Għandna numru ta' avukati li aħna naħdmu magħhom ukoll, kellna avukata issa qiegħda taħdem ma' Ames ukoll li m'għadix magħna sfortunatament, però diki għalfejn twaqfet l-association. Imma għaliex inti tajdi jien mill-feelings li ħadd li bejn l-MPL u l-MPFA ma tantx hemm xi mħabba xi relazzjoni għala Valentino. Immaġina kif diġà spjegajtu aħna matul iż-żmien John biddilna ħafna regolamenti li forsi il-klabs tilfu ċertu kontroll biex inġibuhom ġusti. Jiġifieri aħna dejjem kellna regolamenti hawn Malta li sfortunatament kienu jeżistu hawn Malta biss. U meta morna barra minn Malta u ltqajna ma' pajjiżi oħra u għednilhom x'għandna hawnhekk, għax inti meta tkun fiha ma tirrealizzax. Aħna illum il-ġurnata full members tal-FIFPro, l-FIFPro hija l-World Organization tal-Players. Jiena qiegħed fuq l-eżekuttiv tal-FIFPro wkoll u llum il-ġurnata il-FIFPro għandha sit fuq l-eżekuttiv, qegħdin fuq numru ta' bordi tal-UEFA wkoll, jiġri relazzjoni bejn UEFA u FIFPro hija relazzjoni tajba. Mhux ma nistax ngħid li hemm relazzjoni tajba bejn il-FIFA u l-FIFPro, jiġifieri d-dynamics tal-affarijiet. Tagħti wkoll somma flus biex intom tistgħu taħdmu. FIFPro ittina idejat ta' proġetti u ovvjament tiffinanzja dawn il-proġetti. Pereżempju bħalissa aħna għaddejjin kors tal-Ingliż għal coaches għal players barranin biex jiġu jagħmlu kors tal-Ingliż. It-tielet edition. Hemm numru ta' courses, hemm kampanji li nagħmlu kontra match fixing, kontra doping, nagħmlu sessions b'xej fil-clubs fuq mental health. Tgħinu l-lejms ukoll?
Aħna nikkollaboraw ma' Ames, daw konna nagħmluhom aħna fil-verità. Illum il-ġurnata minħabba li twaqfet Ames qed nikkollaboraw kemm ma' Ames kemm fuq match fixing u kemm fuq anti-doping. Għadu kif kellna numru ta' każijiet ukoll fuq anti-doping minħabba li l-Ames bdew jagħmlu numru ta' testijiet u hekk għandu jkun. Però naħseb għandna kollaborazzjoni tajba nemmnu tnejn li aħna li importanti ħafna li teduka lill-players qed naffaċċjaw realtà ġdida f'pajjiżna. Importanti li tibqa' teduka biex tipprevjeni kemm jista' jkun. Issa mbagħad ovvjament kull meta jkun hemm każijiet aħna nkunu hemmhekk biex ngħinu lill-players ukoll biex jiddefendu l-każ tagħhom. Diversi presidenti li kienu hawn fil-podcast ammettew li il-Maltin huma mħallsin inqas mill-barranin. Il-Maltin huma mħallsin inqas mill-barranin. Mill-barranin. Il-Maltin. Il-Maltin. Il-players Maltin. Eġja fil-Premier qed nitkellem, fl-MPL. Nimmaġina li hemm players imħallsin inqas. Intom tiġġieldu għadin jew skont il-player kemm inti tajjeb u kemm inti qed tagħti. Dan għandek supply and demand aħna qatt ma nidħlu fl-ammonti li jitħallas player, jiġifieri f'player fil-kuntratti liberu. Fil-kuntratti ngħinuhom meta ħajdraftjaw il-kuntratt. Il-players jekk jitolbu l-għajnuna tagħna ma nidħlux f'negozjati, però kif qed tgħid jista' jkun imħallas inqas, jista' jkun imħallas iktar, ovvjament qed naraw realtà ġdida ta' numru ta' barranin kbir fil-kampjonat. Kuntratti osra, jiġifieri inti kuntratt tista' tagħmlu tal-inqas sal-aħħar tas-season. Qed naraw ħafna short term contracts jiġifieri jkun inqas tista' tgħid minn sena għax dana f'Jannar jekk toffri kuntratt sal-aħħar tas-season qed naraw kuntratti ta' 3 xhur, 4 xhur li tista' tagħmilhom, però jista' jkun li għandek players li jitħallsu kemm inqas u kemm iktar il-pool ta' players Maltin. Di hija diskussjoni li naqbdu ħafna aħna mhux bħala MFPA imma bħala ex-players tal-futbol. Ir-realtà li jiddispjaċi. U ħanejdlek laqqas kważi ġejna tajjeb għax illum biex issib spazju biex tilab hija ħatkun problema u jekk inti plejer tal-futbol biex jiżviluppa għandek proċess, John. U parti mill-proċess huwa li jilab għax bekk timprovja u li tiżbalja. U fl-ekosistema li għandna tal-futbol, klabb irid jikkompeti u jkollu development ta' players. U koll jiġifieri ma sax jiena nipparteċipa biss, nikkompeti biss biex forsi nerbaħ onuri jew biex forsi ma niġix relegat. Imma parti mill-ekosistema tal-futbol hija li tiżviluppa l-players biex ikun hemm players għat-tim nazzjonali. U konna qed nitkellmu jiena u inti qabel anke il-programm fejn qed ngħidu jiena fl-opinjoni tiegħi di mhux bħala MFPA bħala ex-player nara li forsi l-iżvilupp u l-importanza li nagħtu lill-academies tagħna, lin-nurseries tagħna naqas. U l-pool ta' players Maltin ta' kwalità forsi naqas minħabba, mhux forsi, żgur minħabba li bqajna forsi kemm xejn lura u ma niffukawx biżżejjed fuq l-iżvilupp ta' tfal. Jiġifieri jiena nara li mhux in-nurseries kollha sewwa għax hawn min jonfoq il-flus biex jiżviluppa lil players, però meta tara n-numru ta' players li hawn u tara li t-tim nazzjonali li qed immorru inġibu players ukoll mhux mill-lokal imma minn barra minn Malta. Meta tara t-tim nazzjonali li l-aħħar grupp ta' players li ħarġu u qed jilagħbu mat-tim nazzjonali huwa mill-grupp ta' l-Under 17 ta' Matthew Gullajmir, Jean Borg, Jay Grek li daw il-players kollha għandhom 26, 27, 28. Ħares li t-tim nazzjonali, forsi hemm Paul Imbong, forsi hemm Alexa Tarjan għandhom 24, però players żgħar ftit li xejn fejn qabel aħna ovvjament konna naraw il-Michael Misut, Andres Kembri, Stefan Ġilio jiddebuttaw ta' 18-19 illum il-ġurnata. Ma tarax fl-ewwel 11 dak it-tip ta' players, jiġifieri qed naraw li l-iżvilupp. 18 kien ħal Footballer of the Year ta' Malta mat-tim nazzjonali qed nitkellmu. Jiġifieri rridu ninċentivaw iktar lil clubs naħseb. Kien joħroġ niftakar jiftaħar Tedesco kellu biex li fl-aqwa tar-Rabat, fl-aqwa ta' Karmel Busuttil joħroġ tifel ta' 16 sena, 15-16,
u tefgħu biex jimmarka l-Karmel Busuttil u nnexxielu jagħmilha. Semmejt tnejn mill-aħjar players li kien hawn Ma tifetaħ 15 qed fil-pajjiż. Saret diffiċli, għalhekk għatlek isma' saret diffiċli ħafna biex tidħol aħna fi-2017. Andrew Zammit qassa postu mill-ewwel ħin kollu. Illum, ara fi-2017 aħna għamilna kampanja. Meta kienu se jiżdidu l-barranin minn 5 għal 7 niftakar kien hemm Paul Zammit, kien hemm Stefan Sultana, kien hemm Pippo Bsajla u Andrew Cohen fej bdew jgħidu isma' ejja ngħinu lin-nurseries u l-academies biex intejbu l-kwalità tal-iżvilupp tal-plejers. Jiġifieri inti ma jistax ikollok pereżempju, ħanati eżempju, jistax ikollok coach ma' 20 tifel, irid ikollok ratio ta' 1:8, 1:10, irid ikollok il-faċilitajiet, irid ikollok il-ħin, irid ikollok l-equipment. Jiġi daw l-affarijiet irid ikollok kurrikulum li inti qed tiffollowja fejn qabel forsi l-plejers kienu jilagħbu 5 darbit, 6 darbit, 7 darbit u konna nilagħbu l-iskola u kull imkien, dak il-ħin ġon naqas. Issa jekk inti titrenja darbtej, tifel jitrenja darbtej jew jitrenja 3 darbit fil-ġimgħa u forsi l-coach mhux kwalifikat jew forsi l-coach irid ilaħħaq ma' 20 tifel, mhux qed ninvestu biżżejjed. Il-coaches jaqgħu taħtkom jew Le, ngħinuhom xorta u ġieli niddiskutu magħhom fuq dawn l-affarijiet għax inħobbu l-futbol. Ovvjament, però narawha li l-iżvilupp mhux qed intuħ importanza, għax li kieku l-iżvilupp qed intuħ iktar importanza u qed ninvestu bħalma investejna f'dal-grupp tal-Under 17 tan-Nazzjonal meta kien hemm dal-coach Soldano u ħafna minn dak il-grupp irnexxu li jagħmilha fit-tim nazzjonali, li kieku niżviluppaw iktar players, ħajkun hemm iktar players ta' kwalità. U forsi din il-problema li qed naraw li semmejt inti li players Maltin jitħallsu iktar minn players barranin, eċetera. Jekk inti jkollok pool ikbar, jew titħallsu inqas, ikollok pool ikbar ta' players, forsi l-klabs ma jsibux id-diffikultà u jew jgħidu isma' ejja ħanżidu l-barranin għax hawn iktar players, però qisu kulħadd. Ovvjament inti jekk ħajkollok suq miftuħ u tista' tagħżel minn kull imkien minn madwar id-dinja huwa ħafna iktar faċli, però fl-aħħar mill-aħħar irridu naħsbu wkoll fit-tim nazzjonali li aħna rridu nipproduċu l-plejers għat-tim nazzjonali ukoll irridu niżviluppawhom b'tali mod li jkollna plejers ta' kwalità. Però l-logħba tal-futbol. Intom ma taqblux ma' ħafna barranin. Fil-fatt intalbu iżjed issa barranin ma qbiltux magħhom. Le ma ħriġna l-ebda stħarrija ta' ma tkellimtu. Aħna bejnietna nitkellmu mhux bħala MFPA, aħna ħanilek bħala MFPA illum il-ġurnata tal-klabs għandhom 14 minn għali 14 laqasna 15 il-plejer barrani. Id-differenza ħatkun kemm se jilagħbu fuq il-pitch. Ija mela, smajna u ddiskutejna. U jiena personali ma naqbilx u naħseb il-maġġor parti tal-eżekuttiv ma naqblux mhux bħala MFPA per se. Bħala Maltin li nixtiequ naraw iktar plejers, Maltin li nixtiequ mmorru l-ground li l-identità intilfet kważi, naħseb li jridu iktar kif bdejt ngħidlek, għax hija iktar faċli ovvjament. Jiswew inqas jista' jkun xi drabi jiswew inqas. Joe Portelli ma qalx hekk, Joe Portelli meta ħadd pjaċir nisimgħu jitkellem għax qal li meta waslu fil-group stages tal-Conference League kull livell ovvjament huwa livell ieħor. Meta inti tkellem plejer biex jiġu jingħaqad miegħek u jiġi hawn Malta u ħatgħidlu ħajtrenja fuq is-sintetik għax ovvjament il-faċilitajiet u r-riżorsi huma li huma u Malta, plejer mhux se jieħu pjaċir u mhux se jiġi jilagħab hawn Malta. Jiġifieri u apparti li l-pagi jkunu ħafna iktar u ħafna iktar għolin. Jiġifieri dika ħaġa oħra imma aħna u Malta inti għandek numru ta' plejers li jiġu anke players fil-Premier Division barranin li anka kważi minimum wage għandhom u jkunu ta' kwalità tajba xi kultant ovvjament ma jazzekkawhomx. Rajna kemm inbidlu players issa kemm qed jinbidlu players forsi ħanitkellmu fuqha. Dik ħanitkellmu fuqha fil-fatt. Grazzi għal Mario De Bono li huwa bniedem li jżomm l-istatistika kollha u batli hawnhekk kull ma ġara issa għal Jannar mill-teams kollha tal-Premier hija xi ħaġa tbelħek. Ma nafx. Però pereżempju Tarxin Rainbows, intanaw kollha. Kellhom daħlu ġodda issa fit-tim ġdid, jiġifieri minn Jannar. 10 players. 2 minnhom
wieħed Malti, Gallia San Nitro Christian, joined from Siġġiewi, u taġġada joined f'Ottubru kien. Ibqija kollha barranin. Dawn daħlu ġodda. Neħħew, ta' xin neħħew 13 il-plejer. Wieħed minnhom kien Malti, Vella Gabriel, li ritorna għal-Ħamrun u l-Ħamrun tawħ il-Kerċem. Sirfu il-Kerċem għawdex. U wieħed minnhom dak Ruz Bruno mill-Brażil mar għawdex ukoll ma' Ala Saints. Jiġifieri dawn 13 il-plejer. Jekk inti kont qed taħdem fuq ħartaxin biex tara kif ħataqbizhom u tħallihom fl-aħħar, inti kont tilab magħhom, tim illum jgħid, oj, da tim differenti milli labna fl-ewwel round miegħu, da wieħed. Ġbitx ġieħ tara għandu l-coach. Żgur. Dak ħartaxin. Bil-Kirkara. Daħlu 7 ġodda, wieħed minnhom Koppola, Alessandro, dak il ġabuh. 2 Maltin, Garzija Leandro, Loan mill-Furjana, li huwa għandikum Malti dak. Malti. U Gatton Nadin, Loan from Pietà. Imbagħad neħħew il-Abu Baker, Gajtan Pablo, Marjanovic u Majdan. Neħħew 4. Dawk huma bil-Kirkara. Naxxar daħlu 6, issa, wieħed minnhom Malti, Vella Tristan mill-Pietà, on loan, u neħħew 6. 2 minnhom Maltin, Buġeja Mikael u Haber Kane. Jiġifieri, Gżira United daħlu 7 issa fil-closing round. U daħlu 4 Maltin. Daħlu il-Nigel Spiteri, on loan from Rendi. This is interesting. Tara wieħed minn Rendi. Gover Thomas Marius, on loan from Sriema. Kassar Nil mill-Furjana u Previ Aiden Edward mill-Mosta. U neħħew 6, wieħed minnhom Malti li mar mal-Victoria Hospes, Mattias Conti. Mosta daħlu 6 ġodda, kollha barranin li fil-Żejdin Marmara li ġie mill-Furjana on loan. U neħħew 6 kollha barranin. Hibs ġabu 5, il-Kejn Attat mis-Sliema u Nathan Zarafa on loan from Floriana u l-oħrajn barranin. U neħħew 8 mill-open round. Neħħew Ertin Attart li huwa Malti u Justin Haber minħabba kellu problema fil-qorti. Sliema daħlu 3 barra neħħew il-coach. Il-Jurin Dejan, Awad Mohammed Abdullahi minn New Zealand u Barros Santos Marcero mill-Brażil u neħħew 4. Il-Baġġo, il-Bir minn Miles li inaqat ma' Floriana u l-Kejn Attart li inaqat ma' Hibs. Ħamrun Spartans, ħadda ma tantx deru li kienu s-setiljati, 3 biss daħlu u daħlu l-aqwa Prelja u Malta. Wieħed minnhom għax nara Satarjano fuq l-istess livell tiegħu bħalissa ta' Matthew Gullajmir. Il-Matthew Gullajmir imbagħad wieħed mill-Kolumbja u Bulevardi Danilo mill-Italja. U neħħew 8. Tajjeb neħħew il-Kien Vella li batuh ma' taxin u mibqija neħħew 8 b'kollox. Zabbar ġabu 3 ġodda u neħħew 6, neħħew 2 Maltin. Floriana ġabu 3, ħadu l-Birmen u 2 oħra barranin u neħħew 6, daħlu 3 u neħħew 6. Neħħew il-Nika Sar mal-Magżira, Nathan Zarafa mal-Hibs u Żejdin Marmara mal-Mosta. Valletta u koll jidru li kienu sodi, għax fil-fatt 2 daħlu ġodda, il-Stein Valentin Mayer u Diogo Joao Regala de Figueiredo Tavares. U neħħew il-Zakari Kassar u l-Zeg Barbara u l-Deassis Jefferson u Pinto Gomez. Taw kuma, l-uniku li daħlu ġdid il-Simkus mill-Litwanja mill-Ħamrun ma' Saxlok. Ġifieri, u neħħew 3. Taw kuma
il-bidlijiet kollha li saru. Fil-fatt jekk tinnota daħlu b'kollox 56 għat-tieni parti, 56 inbidlu players daħlu ġo tim soħra u spiċċaw barra 74. Ekku, ovvjament il-format tal-lik u iż-żmien li fadal dak li jkun forsi nassumi mill-li rajt. Ħafna mill-klabs li ma kienux kuntenti bil-prestazzjonijiet tagħhom bidlu iktar minn dawk li forsi kienu kważi kuntenti bħal Belt, bħal Ħamrun rajna li bidlu ftit, mentri ovvjament l-oħrajn bidlu iktar. Deru kienu sodi mill-ewwel, allura kienu jafu għamlu x-xogħol tajjeb mill-ewwel, kultant insertaw gol. Tajjeb. Intom tieħdu ħsieb il-plejers barranin jew il-Maltin biss? Le, kemm il-plejers barranin u kemm il-Maltin ukoll. Kull plejer li jilgħab hawn Malta. Daw ħafna minnhom jitilqu biftejjin, hemm imma jitħallas sal-aħħar u jiftijem li jitlaq. Ħanajdlek suppost ikun hawn sitwazzjonijiet differenti ħafna mid-drabi, jkun hemm agreement bejn żewġ partijiet li ħajitlaq u forsi jkollu klabb ieħor jmur ma' klabb ieħor. Jista' jkun plejer ma jkunx irid jitlaq għax ma jkollux klabb, jista' jkun li jkun iddejja u jiftijem xorta. Ġifri hemm sitwazzjonijiet differenti, jiddependi mill-individwu u mis-sitwazzjoni tiegħu mal-klabb. Però għandu dritt żgur il-kuntratti kollha jkunu sal-aħħar tas-season. Għandu dritt jibqa' għaw Malta f'daw il-każijiet u jgħidulhom lej jiena rrid nonora l-kuntratt. Issa mbagħad jekk il-klabb ma jridux jonora l-kuntratt, ovvjament hemmhekk ikun hemm kumpens li jrid jitħallas. Jistgħu jiftehmu bejnietom ukoll. Jkun hemm sitwazzjoni ġiet tidħlu intom jew ġieli jkun hemm iva. Idaħlukom. Ġieli iva. Issa il-plejers li tieħdu ħsiebhom intom bħal kull insurance oħra. Jew bħal meta jkollok tax-xogħol ikollok il-dara u xejdulhom. Xi ħadd li jrid imexxik ikollok inkwiet mal-problema mal-da. Iħallsu l-plejers tal jkunu parti minnkom? Iħallsu l-fee. Għandek membership fee ta' €30 u jħallsu l-membership fee. Mbagħad jistgħu jiġu jitolbukom parir, għandkom l-avukati tagħkom. Ekku. Daw li kelmu lilek jew jafdaw huma jew lilek jew il-Konrad. Hemm Konrad, hemm Mark Barbar, hemm Gerrit Emment, jiġifieri qegħdin grupp ta' nies illum il-ġurnata għandna wieħed għadu żgħir ukoll magħna, jiġifieri jiddependi mill-plejers u l-min ikunu jafu. Issa, jekk tinkwetakx din l-istatistika li tani Mario De Bono, jien tinkwetani ftit. Per eżempju, bil-Kirkara ħanħolġu għamesa dana fil-Open Round, l-Open Challenge għaw, fil-Open Round. Bil-Kirkara użaw players 28. 10 Maltin, 18 barranin. Fl-istaġun, għaw, fil-nof staġun, staġun għadna. Floriana 24, 11 Maltin, 13 barranin. Gżira 29, 14 Maltin, 15 barranin. Ħamrun Spartans 29, 10 Maltin, 19 barranin. Hibs 31, 16 Maltin, 15 barranin. Hibs użaw ħafna Maltin. Sissa jidher li huwa l-iktar tim li juża Maltin. U spiċċa li l-qiegħ għalih li bħalissa. Tara l-ħin ovvjament ukoll. One hour il-ħin ukoll. Ma saxlok labu 9 Maltin u 14 barranin, Mosta 11 Maltin u 20 barranin, Naxxarlajn 10 Maltin 18 barranin, Slima Wanderers 9 Maltin 15 barranin, Tarxin 11 Maltin u 24 barranin, Valletta 11 Maltin 12 barranin, Zabbar 12 Maltin, 14 barranin. U daw tinsiex li bħal Zabbar għandhom nies li kbira immensa. Ġi b'kollox, minn 331 plejer, 134 labu Maltin. Ġifieri mbagħad inti għandek tinsiex kemm bdew. Għax bdew start il-11 ġifieri bdew mill-bidu. Maltin kellek 96 mal-klabs kollha.
u barranin kellek 138. Scorers, di l-problema, ta' din kutanin. Bil-Kirkara, Malti wieħed skorja. Mit-8 gols iskorjaw, 7 barranin. Florjana 3 Maltin, 7 barranin. Gżira wieħed Malti, 8 barranin. Ħamrun 3 Maltin, 12 barrani. Hibs 4 Maltin, 7 barranin. Masaxlok 2 Maltin, 7 barranin. Mosta 3 Maltin, 6 barranin. Naxxar Lions 1 Malti, 10 barranin. Slima 2 Maltin, 7 barranin. Tarxi 1 Malti, 9 barranin. Valletta 3 Maltin, 7 barranin. U Zabbar 3 Maltin, 9 barranin. Ġifiri minn 123 gol li saru 27 skurjati mill-Maltin, 96 mill-barranin. U tinkwetak, Ġondi? Tinkwetani. Tinkwetak għaxem ftit. Xem l-attakk. Ftit Maltin. Ħanilek, minn kull meta żdiedu l-barranin, l-istorja dejta Turina li meta żdiedu minn 3 għal 5 kien hemm ammont ta' żmien ta' aġġustament u bdew jilagħbu 5 fil-pitch. Meta żdiedu minn 5 għal 7 kien hemm ammont ta' snin ta' aġġustament u bdew jilagħbu 7. Illum il-ġurnata jekk inti tara li ħafna mill-klabs jibdew jew il-maġġoranza tal-klabs jibdew bit-8 barranin, jew kważi forsi 7, forsi 8, u inti għandek 3 Maltin biss jilagħbu u ħafna mill-Maltin ma jilagħbux fil-postijiet tal-attakk, ma tħoddix bi kbira li ħafna mill-gows ħajsiru minn plejers barranin u ħafna mill-minuti jintlabu mill-plejers barranin u jekk eventually ħajżdied dak in-numru, il-probabilità hi li kif minn 5 żdiedu għal 7, minn 7 żdiedu għal 8 u bdew jilagħbu 8, jekk ħad iżdied għal 9, 10, 11, whatever, il-probabilità li ħajkun hemm perjodu ta' aġġustament u jibdew jilagħbu dak l-ammont ta' barranin. Inti bħala plejer, kif bdejna nitkellmu ma nafx mhux waqt il-programm jew qabel, għandek perjodu fejn inti trid tingħata ċans ħadd iżbalja biex inti titgħallem u tikber u tiżviluppa. Illum il-ġurnata saret diffiċli ħafna għalfejn għax il-kompetizzjoni hija kbira bejn il-klabs li tagħti ċans il-tifel bħala coach, immaġinak inti coach. U inti ħatati ċans il-tifel bil-possibilità kbira li ħajizbalja xuwa proċess, kulħadd ħajizbalja, meta inti tista' jkollok il xi ħadd ieħor li mhux se jiżbalja, ovvjament bħala coach li inti malli ħadd titlef u mhux se ġib riżultati ħajkeċċuk probabbli, inti tara kif ħatamel ħatilab l-aħjar players. Ħanejdu kif inhi. Tieb il-futbol Malti kemm ilu hemm dal-barranin kollha? Għax veri qed ngħidlek inħossa dik skorja wieħed il-Malti, però il-logħba tal-futbol tal-lum jien qed nara iktar b'saħħitha, iżjed fast. Konġejalija is-saħħa fiżika. Jiġifieri inti jekk inti ħaġġib plejer, jekk inti għandek l-opportunità li ġġib plejer barrani li da diġà għandu l-esperjenza neċessarja, fiżikament diġà kiber, fiżikament huwa b'saħħtu u plejer Malti ma niżviluppawx b'tali mod li fiżikament ikun b'saħħtu, diġà żvantaġġat u ħafna jgħidulek imma jekk inti tajjeb, jekk inti tilab, għax kif bdejt ngħid fil-bidu, il-perjodu ta' żvilupp tagħna għandna ħafna x'naħdmu fuqu. U anke jekk f'dak il-perjodu ħanejnu lill-plejer biex jiżviluppa iktar, xorta ħajibqa' żvantaġġat għalfejn għax dana biex il-proċess ta' 18, 19, 20, 21 sena jrid jilab. U dak l-ispazju sar diffiċli ħafna biex jilab, u mhux qed isibu dak l-ispazju biex jilab, jiġu daw il-plejers li ġejjin, eventually hija diffiċli ħafna għalihom għax l-ispazju huwa limitat. Jekk l-ispazju ħajbqa' jonqos, ħajkun iktar limitat. Issa jekk inti tgħidli isma' mal-kwalità tal-plejers jekk inti tista' ġġib minn kull imkien, mela le, ovvja li ħadd iżdied il-kwalità għax inti tista' ġġib minn kull imkien. Imma kif għedlek fil-bidu, inti għandek ekosistema li apparti li tikkompeti bħala krab trid tiżviluppa l-plejers għat-tim nazzjonali wkoll. Jiġifieri trid issib bilanċ naħseb ma nafx minn kien hawn fuq xi podcast. Inti għalliem. Ekku. L-Emcast minn għalija. Għax kont tgħallem it-tifel tal-mara tiegħi.
mux tiegħi ma tal-mara Nispera għallek affarijiet tajbin fuqi. U laħa sar bravu ħafna. Tajjeb. Process ħafna, miexi tajjeb ħafna. Ħafna miexi tajjeb. Għan fakrek, żgur li kellek xi għawċin studenti tiegħek. Żgur. Ma tarax differenza x'fuqaw ħanqabbel. L-għawċi li huma marbut gżira xkejkna, kultant jasal iżjed. Għax iġlida tiegħu hija ikbar biex jasal. Anka l-fatt li jiġu jgħixu waħedhom ħafna minnhom hawn Malta u jsiru indipendenti. Ma dak ovvjament argument ieħor li naħseb li tgħin ħafna ekku. U inti tittara wkoll il-kwalità ta' barranin li nġibu u ovvjament mhux fil-futbol biss, imma fl-industriji kollha, jiġifieri jekk inti tista' ġib plejer barrani li kif bdejna ngħidu ta' kwalità tajba. Ħatħallsu il-minimum wage jew iktar jew ftit iktar whatever. U hija xi ħaġa li jixtieq ħafna di u m'għandux opportunitajiet oħra u hija l-unika opportunità, dik tagħmel differenza kbira wkoll. Jiġifieri jekk forsi plejer Malti forsi qiegħed komdu, forsi għandu opportunitajiet oħra, aħna l-Maltin bila minn nfusna jiġifieri inti bħala plejer ta' flisma, karriera ta' plejer tal-futbol. Għandek sa 35, jekk jirnexxielek tagħmilha, kulħadd jaħseb għal karriera oħra wara l-futbol, aħna bħala ġenituri nippuxjaw l-itfal ħafna mill-lat ta' edukazzjoni u naħseb hekk għandu jkun għax il-karriera ta' futbol hija volatili minn dejjem kienet volatili ħafna u Malta. Li fejt qajt miegħek fuq vapur mhux krus. Fuq il-vapur ta' Għawdex. Jista' jkun, għax kont bitfar, fakkartni bitfar, ara. Jiġifieri di tal-Awċin li nemmen ħafna fija bħala studenti narhom li jisma' vapur ta' Sqallija, sorry, mhux ta' Għawdex. Kont se Sqallija. Sqallija, għandek raġun. U jiena ma nafx fejn mort, krus għatlek u. Ekku, ta' Sqallija. Ekku, iva. Le, però naħseb li qed ikollna ħafna nkwiet minn nies jisimma. Ħafna ġenituri irrabjati, ħafna ġenituri qed jgħidu t-tfal tagħna m'għandhom ċans imkien. Il-nies fi stess qed isibu wiebsa sabiex isibu numru biżżejjed ta' plejers biex jagħmlu skwadri kompetittivi fil-under 15 u under 17 u minors. Taħseb li llum vijabbli bir-regolamenti kif imbuttajtu intom li tmexxu n-niesri? Mela, rridu nispjegaw kif kienu. Jiġifieri fej qabel plejer meta kien ikollu 15-il sena kien jiffirma u jiffirma l-4 snin. Aħna imbuttajna biex dak il-perjodu ta' 4 snin jonqos għal 2 staġuni. Ġifieri llum il-ġurnata wara 2 staġuni u ta' 15 plejer jiffirma wara 2 staġuni jista' jagħżel u jmur ma' klabb ieħor. Qabel kien jiffirma l-4 snin. Ma ħanejdlek, mhux inti jekk għandek numru ta' players hemmhekk ħajibqa'. U jiddependi minn kif, jiddependi minn ħafna affarijiet. U ġejja minn sitwazzjoni diffiċli li kienu jgħaddu ċertu players, ċertu ġenituri li it-tfal tagħhom kienu jiġu f'diffikultajiet mhux qed jilagħbu u ma jistgħux imorru jilagħbu l-futbol. Apparti li ma nitlux fl-argument li barra minn Malta jistgħu jitilqu inti għandek amateur player, jiġifieri di li inti intrabat player għax iffirma ma' klabb hija xi ħaġa li probabbli għandna xi ħaġa u Malta fuqha. U jekk inti bħala nursery qed tiżviluppa l-plejers u eventually dak il-plejer ħajffirma kontratt professjonali, daħal mekkaniżmu hawn Malta li inti tieħu kumpens. Issa hekk hux biżżejjed il-kumpens jew le dak argument ieħor, però hemm kumpens tal-li inti tiżviluppa il-plejers. Bejn in-nies fisa. Imma minn dejjem kienet qabel kien jista' jitlaq ta' tisħon issa ġifieri wieħed joffrilu hekk, ieħor joffrilu television, ieħor joffrilu computer biex imur miegħu. Għanejlek, inti dejjem irid ikollok bilanċ. Ġon issa kif kienet żgur bil-każijiet kollha li kien hemm, u naħseb kollega tiegħek li kien li qiegħed fuq programm Endvin, Monsignor kien isemmi numru ta' każijiet li kienu qed jiġru. Ovvjament tara li ma kienx ġusta. Issa fejn ħasseb il-bilanċ dejjem huwa diffiċli, si kiena taqta' miż-żewġ naħat. Però żgur li naħseb li ħafna mis-sitwazzjonijiet li kienet ikollna li kienu diffiċli għall-ġenituri u għall-tfal illum il-ġurnata naqsu, ma spiċċawx,
pero naqsu. Naħsbu li hemm sistema iktar ġusta. Pero taħseb li ħafna mill-ġenituri qegħdin idawru farma kontra l-istess nurses? Arma kontra l-istess nurseries da fl-aħħar mill-aħħar għal-naqas jien għandi ħbib tiegħi li għandhom it-tfal jien t-tifel tiegħi ma jilabx futbol, kull meta ikunu għal-qalbhom ma' klabb u jkollhom il-ħbib tagħhom ma' klabb u jkunu qed jipprovdulhom servizz tajjeb ma tantx ikunu jixtiequ jiċċaqalqu, però ovvjament imbagħad hemm sitwazzjoni ġifieri diffiċli tajk. Dir-riforma ta' li ħassu 60 euro minn għalija. Registration license scheme. Tina ta'kom xogħolkom? Le, mhux xogħolna xejn, dik għall-MFA ħarġu biha. 60 euro full-time professional. Ekku. Le dika kien hemm diskussjoni, bdew diskussjonijiet naħseb fis-sajf li għadda, kienu bdew jiddiskutu għal-MFA, kienu proponewa l-MFA, aħna bdejna niddiskutu magħhom. Fil-prinċipju. Anka fin-nies isidu jħarsu. Le, mhux fin-nursery, sa fejna. Minn 18 sena l fuq. Fin-nies dejjem tħallas minn għalija biex. Ma dika membership fee li inti qed tagħti lill-klabb ovvjament fair enough qed tieħu servizz bħal kull sport ieħor, jiġifieri jiena nieħu tifel basketball u nieħu tifla swimming, inti qed tħallas tas-servizz li qed dak. Però din hija xi ħaġa oħra. Il-kunċett kien li jitwaqqaf Solidarity Fund biex f'każ li klabb jieqaf jeżisti jew ifalli u jkun hemm players u forsi coaches li ma jkunux imħallsin, ikun hemm dan il-fond minn fejn wieħed jista' jieħu u dawk il-players ħajitħallsu, jiġifieri dak il-prinċipju aħna naqblu miegħu. Ma qbilniex ovvjament imbagħad fuq kif kien l-ammont li ħad tidħol f'nofs ta' Ġun, ma qablux imbagħad l-MPL. Ukoll l-amateur clubs kellhom opinjoni oħra wkoll u allura rġajna poġġejna bil-qiegħda, rġajna bdejna niddiskutu l-MFA iddeċidew li tiġi posposta għalissa u nibqgħu niddiskutu ħalli nsibu proposta li kemm jista' jkun takkomoda lil kulħadd. Issa ovvjament il-landscape tal-futbol inbidel. Kemm barra minn Malta u kemm hawn Malta. U Malta għandek l-Assoċjazzjoni tal-Coaches, tal-Referees, tal-Players, għandek il-clubs li huma amateur, il-Challenge League, il-Premier League, l-MFA, jiġi biex issib kompromess dejjem huwa diffiċli. Però bħalissa qegħdin fis-stadju li qed niddiskutu. Kulħadd qed joħroġ bi proposta u qed immorru quddiem l-MFA u fil-ġimgħat li ġejjin ħankunu qed nerġgħu niltaqgħu minn għalija hemm xi meeting f'Marzu jekk m'iniex sejrs fejn kulħadd ħajkun qiegħed hemm board li seħħ social dialogue fejn inkunu qed nerġgħu npoġġu bil-qiegħda u mbagħad fl-aħħar mill-aħħar aħna min-naħa tagħna tal-inqas irridu mmorru quddiem il-players u ngħidulhom isma' din hemm intkom x'taħsbu. U mbagħad nimxu minn hemmhekk, però bħalissa qegħdin f'dak l-istadju. Il-players dik l-età jew il-ġenituri tagħhom. Le, dina l-license fee dieħla għal min għandu minn 18-il sena l fuq. Jiġi kollha adulti. Mhux il-klabb se jħallas din. Ma naħsibx jiena fl-aħħar mill-aħħar. Skont kif qalulna l-MFA, ħajirċievu l-email il-players. Mina li nista' ngħidlek aħna. Jiena pereżempju għadni nilab f'dan il-Masters li jkun veterans. Il-klabb u jtihomlu. Jista' jkun immandu għażel li ma jagħmilix. Jiġifieri jista' jgħidlu li nista' ngħidlek jiena aħna bħala Masters League u Veterans League ukoll nikkontribwixxu xi ħaġa biex jiġi organizzat dan il-kampjonat għalfejn għax immorru hemmhekk aħna amateur sewwa, jiġifieri kemm immorru x'intgħaddilhom ngħidu nirringrazzjaw l-Alla li ma nkunux weġġajna u spiċċajna l-logħba, però morru hemmhekk insibu first aider, morru hemmhekk insibu pitch, morru hemmhekk insibu referee li kollha huwa kost fuq l-MFA u allura mis-sena li għaddiet minn għalija bdejna nikkontribwixxu xi ħaġa żgħira kull plejer fil-bidu tas-season. Issa ovvjament hawnhekk għandek sitwazzjoni tal-MFA. Għandek sitwazzjoni differenti fejn għandek relazzjoni ta' employer u employee. Jiena baturi xi ħaġa biex insaqsijilek ta' ħafna amministraturi ta' niesi jistabu urtati ta' kif intkom għalikom. Użajtu ċertu każijiet saħansitra anke fuq il-medja u tfajtu l-kulħadd f'keffa waħda biex oskurajtu x-xogħol tagħhom. U man-nies hemm barra ġibtuhom kważi ħallilin. Mhux il-każ. Mhux il-każ, anzi naħseb fi kull meta ddiskutejna dan il-suġġett, aħna għadna attenti ħafna li ngħidu li l-maġġor parti tan-nurseries jagħmlu xogħol kbir, jagħmlu xogħol imprezzabbli, però kienet ikun hemm każijiet huwa vera li minħabba l-ħażin tal-ftit kienu qed jeħlu magħhom
u jieħdu image ħażin ċertu nurseries li jagħmlu xogħol kif diġà qed imprezzabbli. Jiena għandi ħbib tiegħi presidenti u kont nitkellem magħhom ukoll u kienu jgħiduli. U kull meta konna mmorru nitkellmu aħna, u konna nitkellmu anke bejnietna ngħidu isma' importanti li nsemmu ix-xogħol kbir li jagħmlu ħafna volontiera fil-nurseries fl-aħħar mill-aħħar qed jieħdu ħsieb it-tfal ħafna mit-tfal tagħna u ma rridux minħabba dawn is-sitwazzjonijiet nagħtu l-impressjoni li l-maġġor parti tan-nurseries jew ħafna nurseries jagħmlu dawn l-affarijiet. Il-problema kienet ġiet però li s-sistema kif kienet qed tiffavorixxi lil min jabbuża. U ħanejdlek eżempju. Niftakar, ħanejdlek kif, għax dana kien ikun hemm tkellimta ma' president ta' klab ta' Challenge League u kien qalli tajjeb, qalli mela jiena plejer li mhux qed jilgħab u jixtieq imur jilgħab ma' klabb ieħor. Ngħidlu isma' mhux problema. Mur, jitieħ ir-release u jmur jgħid jiena dana mhux qed jilgħab. Jgħidli però biex tifel ta' nursery. Però biex inġib plejer, klabb ieħor jitlobni l-flus. Għax jista' jitolbok il-flus. U allura qalli jiena kont inneħħi 5 b'xejn. U biex inġib il-plejers, u rrid nagħti ammont il dak il-klabb, ammont il-klabb ieħor, qalli ma jistax nibqa' sejjer hekk. U s-sistema kienet tippermettih. Għadha tippermettih illum, però llum inqas minħabba li minn dawk l-4 snin niżlu għal sentej. Jiġifieri fejn nifhem l-argument li għamilt inti fil-bidu li batulek li forsi inti iktar komdu jekk plejer ħajfirmalek għal 4 snin. Però naħsbu li hemm iktar bilanċ. U di li għadek kif saqsejtni nifmek perfettament għax għalwilna kemm il-darba, però serraħ rasek li aħna għamilna dak kollu possibbli. U kull meta konna mmorru fuq il-media konna l-ewwel ħaġa li nippruvaw insemmu kienet ix-xogħol imprezzabbli li kienu jagħmlu, li għadhom jagħmlu in-nurseries u ħafna nies volontira. Batuli oħra tal-aħħar. Għall-aħħar tħallihom inti diffiċli. Fil-waqt li wieħed irid jammetti li għamiltu xogħol siwi ħafna biex iġibu l-pożizzjoni tal-plejer aħjar minn dik ta' 10 snin ilu. Beda bit-tajjeb da. Beda bit-tajjeb imma ġejja jiġifieri. Issa ġejja naħseb irda. Qatt ħsibtu fl-impatt negattiv li dan jista' jkollu fuq nurseries u clubs u x-xena tal-futbol lokali? Ma fl-ma sens, jiġifieri il-negattiv ma spjegaħiex inhu negattiv. Għad ħsibtu fl-impatt negattiv li dan jista' jkollu fuq nurseries u clubs u x-xena tal-futbol lokali. Naħseb il-fatt huwa li l-xena tal-futbol lokali bin-nurseries u b'dan il-ġlied u b'dan dak jista' joħodhom, ieħor irid iżid il-plejers tajbin. U hekk qed jitkisser kollox. Ħanejdlek ġon aħna li ċertu nurseries b'saħħithom. Li kien importanti għalina żguru li kellna każijiet inġusti, każijiet fejn inti jkollok tfal li titlob eluf ta' tfal biex tifel imur jilgħab il-futbol, żgur kienu inġusti, dawn huma fatti, dawn huma dokumentati. U aħna ma ridniex. Qed tiġri dik. Ma dina minn dejjem kienet, jekk inti meta trid plejer tista' tgħidlu tiġix iktar. Issa jekk ix tajba 100%. Ma tista' tagħmilha ngħid jiena waħda mill-affarijiet li aħna provajna nagħmlu, provajna ndaħlu u ddiskutejnija kemm mal-klabs u kemm mal-MFA li plejer sa ċertu età bil-forsi irid jilgħab persentaġġ tal-logħb. Jekk inti għandek tifel ta' 12, tifel ta' 13, tifel ta' 14 sena, aħna xtaqna li matul is-season tal-inqas dak it-tifel irid jilgħab 30% tal-ħin. Toqgħodx tgħid isma' x'in irrid nerbaħ f'dawk l-etajiet, issa dik il-competition tiġi iktar tard, però f'dawk l-etajiet xtaqna li ngħidu isma' mhux problema ejja nsolvuha mod ieħor di. Jekk inti plejer m'intix qed tużah, m'għandekx tanbih, ma tistax toqgħod titlob il-flus tiegħu u provajna ndaħlu dik. Ovvjament minħabba affarijiet ta' kif ħajżommu id-dejta, kif ħanikkalkulawha, eċċetera, ma saritx. Però min-naħa tagħna dik kienet proposta li għamilna snin ilu li għednilhom isma'. Ejja nagħmlu dik. Għax aħna l-problema tagħna dejjem kienet mhux il-plejers it-tajbin, John, għax inti għandek tagħmel distinzjoni bejn il-plejers it-tajbin u dik id-diffikultà bejn il-plejers it-tajbin u l-plejers inqas
tajbin li ma tantx isibu spazju. Kien jgħidi li. Ovvjament inti kulħadd iridhom il-plejers it-tajbin dak mhux se jkollhom problema u qed jilagħbu l-plejers it-tajbin mhux se jkollhom problema. U l-klabs hemmhekk ikollhom il-problemi. Hemmhekk il-problema xi daw ħajjeħdulhom, però daw li jilabu inqas, forsi mhux tajbin biex jilabu ma' klab A, imma tajbin biex jilabu ma' klab B, għalfejn ma tħallihx jitlaq. U propju provajna ndaħlu dik. Jiġifieri ma nafx irrispondejtux lis-senjur li batlek dik. Però dak li provajna nagħmlu, issa perfetti maħniex u żbalji nagħmlu. Ħadd ħafna nitkellem miegħek, nispera li dawn kulħadd ikun jista' jifhimhom l-affarijiet li ngergru fit-triq fil-gażini inkun nistgħu niddiskutuhom b'dan il-mod għax dal-podcast dak is-sabiħ għandek il-ħin inti twieġeb u tgħid tajjeb dak li qed taħdmu għalih. X'tixtieq isir min issa quddiem? Messaġġ l-MPL u messaġġ l-MFA. Messaġġ l-ħaġa grazzi u proset ta' dan il-podcast. Messaġġ lill-MPL u messaġġ lill-MFA u mhux lill-MPL u MFA biss imma lill-familja tal-futbol, lill-familja tal-futbol. Li importanti li ovvjament ħajkun hemm ħafna drabi li ma naqblux, però l-importanti r-rispett li aħna nirrispettaw il-pożizzjoni ta' xulxin, nirrispettaw il-persuna u fejn ma naqblux nippruvaw kemm jista' jkun insibu mezz ta' dialogu soċjali fejn aħna anke jekk ma naqblux f'moħħna dejjem inżommu l-ġid tal-futbol. Jiġifieri fl-aħħar mill-aħħar kulħadd jara l-parti tiegħu, però fl-aħħar mill-aħħar jiena bħala persuna perswasinti u kulħadd għandu għal-qalbu il-futbol. U jiena partikolarment inħobb ħafna t-timijiet nazzjonali, kemm tal-irġiel u kemm tan-nisa u nżommu l-ġid tal-futbol. Jiġifieri fl-aħħar mill-aħħar id-deċiżjonijiet li nieħdu mhux biss naħsbu fil-parti dik li qed nirrappreżentaw biss, però fl-aħħar mill-aħħar il-ġid tal-futbol ukoll. Dak il-messaġġ. Tixtieq li jiżdiedu l-barranin jew le? Jiena personali naħseb li kif għedna wkoll bħal-MFPA fit-2017, l-ewwel irridu nsaħħu l-istruttura ta' żvilupp ta' tfal, l-ewwel irridu nsaħħu n-nurseries, ninċentivaw lin-nurseries, ngħinu lin-nurseries biex ikollhom lodda biex jiżviluppaw biex il-plejers mhux Maltin, il-plejers li jgħixu hawn Malta li jitilgħu mill-istrutturi tal-futbol hawn Malta jkunu intuhom it-taħriġ neċessarju biex ikunu jistgħu jikkompetu mal-plejers barranin. Illum il-ġurnata mhix vera, mhix sitwazzjoni fair, mhix ġusta fuq il-plejers, għax mhux qed jingħataw it-taħriġ neċessarju biex imbagħad eventwalment ikunu jistgħu jikkompetu mal-plejers barranin. Inti plejer barrani ħaġġibu lest, ħaġġibu bl-esperjenza, ħaġġibu fiżikament b'saħħtu. Mela hija nagħtu l-ewwel lill-plejer li jitla minn nursery saw Malta dak it-taħriġ dak l-iżvilupp neċessarju biex imbagħad ikun jista' jikkompeti, ma l-ġurnata ma nħoss li hija ġusta. Proset ħafna u thank you vera ħadd gost ħafna. Grazzi tant ieħor. Tarawna l-ġimgħa d-dieħla.